Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Illum qegħdin nofrdu l-Quddisa għar-Ruħ linu. U l-Knisja llum f'Malta qegħdin niċċelebraw it-tifkira tal-Beatu Nazju Falzon. Qaddis Malti li jgħix fostna u li jagħmel ħafna ġid mal-barranin li jkun hawn fostna. U aħna għandna x'nitalmu minnu ħafna. Walek biex nitħejju tajjeb għal dal-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li tiftaħ dirajk lil midinbin u taħfrilhom, mulej ħniena. Inti raj it-tajjeb li tara fin-nax tiegħek, Kristu ħniena. Int li dejjem tfittex in-naġa l-mitlufa, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tajtna l-Beatu Nazju Falzon bħala katekist ħabbriki fil-Knisja tiegħek. Għamel li bil-għajnuna tat-talb tiegħu għalina, aħna dejjem nitħeġġu fit-tagħlim nisrani biex insiru nafuk dejjem aktar u nikbru fl-imħabba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktib tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Alla ried iġarrab lil Abraham u qallu: Abraham, u hu wieġbu, hawn jien, u qallu: aqbad lil ibnek il-waħdini li inti tħobb lil Iżak u mur lejn l-art ta' Morija u hemm offrih b'sakrifiċċju tal-ħruq fuq waħda mill-għoljiet li jien se ngħidlek. U Abraham bakkar mas-sebħ, xett il-ħmar tiegħu, ħadd tnejn mill-qaddejja tiegħu u lil Iżak. Qatta l-ħatab għas-sakrifiċċju tal-ħruq u qam u telaq lejn il-post li qallu bih Alla. Fit-tielet jum Abraham rafa' għajnejh u lemaħ il-post mill-bogħod. U Abraham qal lill-qaddejja tiegħu: oqgħodu hawn bil-ħmar u jien u ż-żagħżugħ immorru sa hemm u nagħtu qima u nerġgħu lura ħdejkom. U Abraham qabad il-ħatab għas-sakrifiċċju qabbih fuq Iżak ibnu, ħafideh in-nar u s-sikkina u telqu t-tnejn flimkien. U Iżak qal lil Abraham missieru: Missier, dak wieġbu, hawn jien ibni. U Iżak wieġbu: hawn huma n-nar u l-ħatab, fejn hu l-ħaruf għas-sakrifiċċju tal-ħruq. U Abraham wieġbu: Alla jaħseb hu għall-ħaruf għas-sakrifiċċju ibni, u baqgħu sejrin it-tnejn flimkien. U waslu fil-post li kien semmilu Alla u hemm Abraham bena l-artal u firex il-ħatab fuqu u rabat lill-ibnu Iżak u qiegħdu fuq l-artal fuq il-ħatab. U Abraham mett idu u qabad is-sikkina biex joqtol lill-ibnu. U sejjaħlu l-anġlu tal-mulej mismewwiet u qallu: Abraham, Abraham, u dan wieġbu: hawn jien, u qallu l-anġlu: la tmiġġ idek fuq iż-żagħżugħ u tagħmillu ebda ħsara għax issa naf li inti tibża minn Alla u ma ċaħħadnix minn ibnek il-waħdini. U Abraham rafa' għajnejh ta' ħarsa madwaru u ra muntun warajh maqbut minn qrunu fil-frijej. U Abraham mar u qabad il-muntun u offrih b'sakrifiċċju tal-ħruq minn flok ibnu. U Abraham semma dak il-post Jahwe Jire, jiġifieri il-mulej jipprovdi, kif għadu jingħad sal-lum, fuq il-muntanja Jahwe Jire il-mulej jipprovdi. U għat-tieni darba l-anġlu tal-mulej sejjaħ lill-Abraham mismewwiet u qallu: naħlef fuq ruħi, oraklu tal-mulej, la darba int għamilt ħaġa bħal din u ma ċaħħadnix minn ibnek il-waħdini. Jiena nbirkek żgur u nkattarlek sewwa lil nislek bħal kwiekeb tas-sema u bħal ramel f'xatt il-baħar
u nislek għad jiret bwieb l-dewwa tiegħu u jitbierku b'nislek il-ġnus kollha tal-art tal-ismajt minn kelmti. U Abraham raġa' lura ħdejn il-qaddejja tiegħu u qabdu u telqu flimkien lejn Birsaba u Abraham baqa' jgħammar f'Birsaba. Il-kelma tal-mulej. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Inħobb il-mulej għax sama leħen it-ħannin tiegħi għaliex hu tani widen fil-jum li fih sejjaħtlu. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Il-ħbula tal-mewt dawruni, l-irbit tal-imwiet ħakimni, fin-niket u lem sibt ruħi, imma isem il-mulej sejjaħt, mulej nitolbok salvani. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Ħanin il-mulej u ġust, twajjeb u Alla tagħna, ħares id-dajfa l-mulej, jien kont makus u hu ħelisni. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Għax mill-mewt ħelis lil ħajti, lill-għajnejja mid-dmuħ u l-riġlejja mitfixkin. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Alleluja, alleluja, alleluja. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdalna il-ministeru ta' din il-ħbiberija. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu tela f'dajsa, qasam il-baħar u baqa' sejjer fil-belt tiegħu. U ħadulu qudiemu wieħed mifluġ, mixħud fuq friex. Kif ra l-fidi tagħhom Ġesu qal lill-mifluġ: "Għamel il-qalb ibni, dnubietek maħfura." Xi wħud mill-kittieba bdew jgħidu fihom infushom dan qiegħed jidej. Ġesu għaraf x'kienu qegħdin jaħsbu għalilhom: "Imma għaliex qegħdin taħsbu ħażin f'qalbkom? Għax x'inhu leħfef tgħid dnubietek maħfura jew tgħid qum u imxi?" Mela biex tkunu tafu li bin il-bniedem għandu s-seta jaħfer id-dnubiet fuq l-art, qal lill-mifluġ: "Qum aqbad il-friex u mur lejn darek." Dak qam u tela lejn daru. In-nies meta raw dan beżgħu u qabdu jfaħru l-Alla li ta' seta bħal din lill-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. Hekk fil-Vanġelu tal-lum Ġesu qed ifakkarna f'realtà oħra li aħna nafu. Però aħna nafuha minħabba dak li ġara f'dan l-episodju tal-ħajja ta' Ġesu, il-maħfra ta' dnubiet. Ħafna drabi aħna li forsi tgħammidna u għexna u twelidna f'pajjiż nisrani, meta nitkellmu fuq il-qrar, isna nafu x'inhi. Nafu li meta jien nidneb nista' mmur għand Alla u permezz tas-saċerdot id-dnubiet tiegħi jinħafru. Mill-banda l-oħra l-esperjenza tagħna ta' kull wieħed waħda minnha hi mbagħad differenti. Fl-esperjenza konkreta hemm min imbagħad jidħol f'diskussjoni ta' x'inhu d-dnub jew le, għaw min għalih azzjoni iqisha bħala dnub kbir u għal ħadd ieħor dik l-istess azzjoni forsi ma jikkonsidrajx dnub u hawnhekk hemm bżonn li wieħed jeduka lill-kuxjenza tiegħu. Imbagħad hemm ukoll l-esperjenza individwali li persuna tibda tħallat emozzjonijiet diversi, mod speċjali d-dnub fih innifsu meta wieħed jidneb kontra Alla,
li hu differenti pereżempju mis-sens taħtija. Jien ħossni ħati minħabba dil-ħaġa jew il-ħaġa l-oħra. Però dawn iż-żewġ affarijiet, id-dnub u s-sens taħtija, mhumiex l-istess ħaġa. Nista' jien inħossni ħati li għamilt xi ħaġa, però fil-verità ma tkunx dnub, u nista' nagħmel dnub u mill-banda l-oħra ma nħoss l-ebda ħtija. Immaġinaw tifel żgħir li jitla qalb nies kbar li forsi jħobbu jieħdu dak li mhux tagħhom, dak li aħna ngħidulu s-serq, dak mindu twilet jara li l-kbar jieħdu dak li mhux tagħhom u bla ma jaf jibda jieħu l-affarijiet ta' ħaddieħor u ma jħoss xejn, ma jħoss is-sens taħtija. Għalkemm dik il-persuna ma tħoss is-sens taħtija, ma jfissirx li ma tkunx twettaq nuqqas kontra l-oħrajn li ngħidulu dnub. U jista' jiġri bil-maqlub. Ikun hemm ċerta affarijiet li forsi derin aħna li huma dnub li fil-verità mhumiex. Bħalma għadek tisma' xi kultant koppja li jkollhom x'jaqsmu flimkien miż-żewġin u ma jitqarbnux qabel imorru jqerru. Dak l-att sesswali hemmhekk bejn koppja miż-żewġa żgur li mhux dnub. U allura importanti li wieħed ikollu kuxjenza iffurmata tajjeb. Però l-Vanġelu tal-lum jenfasizza l-fatt u Ġesu isaħħu permezz ta' miraklu li Alla għandu s-seta li jaħfer id-dnubiet. U din għandha tkun ta' konsolazzjoni għalina x'nagħmel fil-ħajja tiegħi jien nista' nirrikorri għand il-mulej biex hu jaħfirli u jenni nerġa' nqum fuq saqajja. Kif għedna wkoll, illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira tal-Beatu Nazju Falzon. Persuna li għexet fostna għexet f'Malta li kienet imħeġġa għal Ġesu u li jippruvat waslu wkoll lil barranin dak iż-żmien lil baħħara li kienu kienaw fostna. Din l-opportunità li kellu il-Beatu Nazju Falzon biex jaqdi lill-Alla b'dan il-mod għada fostna anke llum. Kemm permezz tat-turisti li jiġu fostna kif ukoll permezz ta' nies oħrajn li jiġru bil-baħar, jiġu bil-baħar lejn ix-xtut tagħna, forsi għax ikunu jaħarbu minn xi sitwazzjoni diffiċli fil-pajjiż tagħhom. Ejjew nitolbu l-mulej biex bħalma ispira lin-Nazju Falzon biex ikun ta' ġid għal barranin fostna, aħna wkoll minna l-Ispirtu jkompli għal nies li nkunu ta' servizz u ta' servizz nisrani lejn dawn il-barranin fostna. Fiskiet nitolbu fuq dan. Issa nqumu bil-wifqa biex resqu t-talbit tagħna lill-missierna tas-sema. Tolbuk Missier Ħanina għall-Knisja, l-Papa, l-Isqifijiet, is-Saċerdoti, il-Katekisti biex fuq l-eżempju u t-tagħlim ta' Ġesu li tagħna llum fuq il-maħfra tad-dnubiet, il-Knisja bħala struttura tkompli tieħu bis-serjetà is-sagrament tal-qrar. Nitolbu. Nitolbuk għalina l-kol Missier Ħanin biex aħna nkomplu niskopru dejjem aktar il-maħfra tiegħek fil-ħajja tagħna. Nitolbu. Irresqulek ukoll Missier Ħanin it-talba tal-Pellegrini kollha jiġu jżuru dan is-santwarju b'mod speċjali tat-turisti li jżuru dan il-post. Nitolbu. U issa fiskiet jarresqu talbina il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Giornata
tolbuti bis-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-glorja ta' ismu, għat-tiġi tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' lejn l-offerta li l-poplu qaddis tiegħek qiegħed jagħmillek fit-tifkira tal-Beat Ignazju Falzon. U għamel li bis-saħħa ta' dan il-misteru li fih qegħdin nieħdu sehem nagħtu eżempji tal-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira tal-Beat Ignazju, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħ fil-għerf fit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla edha. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola ta' smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobbs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġrat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mew tijek mulej, nxandru bil-ferl għaw minn tijek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalek aħna namlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xoġbok tilqana u qudiemek biex naqdu. U mitċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar flino, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrinna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsabħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġuħ glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu u li mexxa l-qaddisin fosthom Ignazju Falzon, ejjew nitolbu t-talba li Ġesu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikull li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni,
Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-lam li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu. Shimhalu lil
nitolbu. U Alla l tista' kollox, għatina lajnuna permezz ta' dit qarbina mqazza li għamilna biex fuq l-eżempju tal-Beat Ignazju Falzon bil-qalb u bl-emil nagħtu xhieda tal-imħabba tal-aħwa u tad-dawl tal-verità. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-maqdes ta' Pilu, infirxet id-dija, li tixet imħabtek, Tana Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Bejba Karmela, għawleħnek sebrajt, sabiex tiġi żurek, fisrejk li narajt. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Għawn tlab tal-itte